L-istħarriġ tal-Eurostat dwar il-kwalità tal-ħajja juri li matul is-sena li għaddiet il-Maltin kienu fost l-aktar sodisfatti b'ħajjithom bil-qagħda finanzjarja tagħhom u bir-relazzjonijiet personali fost iċ-ċittadini kollha tal-Unjoni Ewropea. L-istħarriġ tal-Eurostat ikklassifika lil Malta fid-9 post minn fost 28 pajjiż Ewropew. L-istħarriġ wera li punteġġ ta' 7.5 minn 10 punti, il-Maltin huma sodisfatti b'ħajjithom aktar mill-medja Ewropea. Fl-istħarriġ Ewropew il-Finlandja klassifikat l-ewwel post, punteġġ ta' 8.1%, segwita mill-Awstrija u Danimarka. Fl-istħarriġ is-sodisfazzjon tal-ħajja tal-Maltin kien aħjar minn ta' bosta pajjiżi Ewropej, fosthom il-Ġermanja, Spanja, Franza u l-Italja. Ħareġ ukoll li meta mqabbel ma' 5 snin ilu, is-sodisfazzjon tal-ħajja tal-Maltin kompla jiżdied u qabeż is-sentiment Ewropew ukoll dwar il-qagħda finanzjarja tagħhom meta mqabbel ma' 5 snin ilu. Fil-fatt, il-qagħda finanzjarja tal-familji Maltin u Għawċin mhux biss kienet aħjar mill-medja Ewropea, iżda rreġistrat ir-raba l-ogħla żieda fost il-pajjiżi kollha Ewropew, dan meta mqabbel mal-2013 fejn komplet savvanza l quddiem brata aktar maġla mill-medja Ewropea. Fil-fatt, ir-rata f'Malta żdiedet minn 6% fl-2013 għal 6.8% s-sena li għaddiet. Hawn ukoll is-sentiment tal-qagħda finanzjarja tal-Maltin kien aħjar minn dik tal-Franċiżi, Italjani u l-Ispanjoli fost l-oħrajn. L-istħarriġ tal-Eurostat wera wkoll li punteġġ ta' 8.6 minn 10 punti, il-Maltin jinsabu fil-quċċata f'dawk li huma relazzjonijiet personali, segwiti mill-Awstrija u l-Slovenja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.